imħazbin b'dak li ġara s-settur jixraq l Dan Din u għadak li għal Tony waqt il-program net live tal-ġima fejn fos l ġi diskus kif il-kas ta' fastidi sessuali li seħ fl-Orkestra Nazjonali ta' panu għet jitfa daw li fuq s-settur kulturali f-pajizna. S-settur publiku jixraq l t-mexija. Illi din t-mexija t-tġi bl-arfin, mill-arfin ta' s-settur, nis mis-settur nis imħarġa bħala professjonisti fissetu. Dawnu ma' kazi differenti, ma' nistawxin qablu wieħed mal-ieħor. U għawnek nishtiq u kol nsellem l-muzġisti kolla tal-orkestra illi din tħalli impat tanka negati fuq xol taħum le kulħat rit u jahdem fambjent sikur. Tull il-programm il-direttur teatrali Tony Attart saħa illi jahtieċ li l-istituzjonijiet jekun pos post sikur fejn jitkellem u mux jkunem i-bizali jek titkellem għal dak li u tijak jow dak li għandek drittalih Jek l istituzzjonijiet mumieġ dak a safe space, mela mek ija l-problema, jina nista' nitkellem f'numru ta' postijiet, imma jek il-post fejn naħdem fih ma nistax nesprimi jow jek niftaħ ħalqi mot mod jew ieħor kapaċi din ikun hemm tpatija fuq xogħoli fuq dak li nagħmel, kif ġara f'istituzzjonijiet differenti, naħseb dik hija il-problema. Tony Attart tenna li settur tal-arti jeħtieġ li jgħin l-artisti u għalek huwa kruċjali li kunem istituzzjonijiet b'saħħithom għax bekk biss titjib il-kwalità tal-arti f-Malta. fl ħarijem il-lobi tan-nisa tefa' dubju li xi ħadd b'awtorità jista' jkun qed jipprova jwettaq kavera biex dak li seħħ fl-orkestra Minnaħatijaw ħati għaw il-kap esekuttif tal-fondazzjoni li taħta taħ l-aġenzija poċ Alfred Grishti stqar manet news li ġust jikkumenta dwar l li seħ.